Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jisma' dak kollu li qed jgħidu ir-residenti, in-negozji u anke l-għaqdiet mhux governattivi u se jkun ukoll il-vuċi tagħhom. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt intervista li saritlu s-sibt filgħodu fuq Net FM fejn fost oħrajn tkellem dwar l-aħħar stħarriġ li ġie ppubblikat mill-SMEs li wera li 3 minn kull 4 negozji żaru medji f'Malta u Għawdex huma inċerti jew mhux lesti li jinvestu fix-xhur li ġejjin. Alex Bosch qal li dawn in-numri iqajmu ċertu tħassib u li hu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista jixtieq jara negozji li jridu jinvestu f'pajjiżna. Tkellem ukoll dwar il-laqgħa bejn delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u delegazzjoni mill-Kamra tal-Kummerċ fejn Alex Bosch wassal il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista u anke l-frustrazzjoni tan-nies rigward il-provvista tal-elettriku. Tenna li din is-sitwazzjoni kienet xi ħaġa prevedibbli u l-Gvern ma jistax jibqa' jsib l-iskużi. Jekk riedu li jaqbdu viżjoni ekonomika bbażata fuq it-tkabbir ekonomiku u bbażata fuq il-żieda fil-popolazzjoni, fl-istess ħin riedu jinvestu fl-infrastruttura ta' pajjiżna, fil-utilities, fil-ilma, fid-dawl, fid-drenaġġ ta' pajjiżna. Alex Bosch qal li waqt din il-laqgħa l-Partit Nazzjonalista wassal ukoll il-viżjoni tiegħu dwar din il-problema. Ressaqna wkoll dak li nemmnu li għandu jsir, ġifieri iktar investimenti fuq distribution centers madwar pajjiżna, iktar investiment f'high voltage networks madwar pajjiżna, aktar investiment f'tension cables li huma iktar b'saħħithom u li huma iktar reżiljenti għasħana għaliex iva sħana hija waħda mir-raġunijiet, però mhijiex ir-raġuni l-uniku raġuni għaliex qed ikollna dan il-qtuħ ta' dawl. Ovvjament irid isir ukoll pjan ċar fuq l-enerġija rinnovabbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li dwar din is-sitwazzjoni inkwitanti talab laqa mal-MCSD imma din it-talba ma ġietx milquha. Tlabt fil-fatt batna u kkuntattjajna lil membri kollha fiħdan l-MCSD, l-imsieħba soċjali biex niltaqgħu fil-ġranet li ġejjin għandu l-opportunità illi niltaqa' magħhom niddiskutu dawn il-suġġetti, il-preokkupazzjonijiet, dawn l-isfidi li qed jaffaċċjaw pajjiżna biex inkun nistgħu nimxu l-qudiem. Semma wkoll il-problema tad-dranaġġ fil-bajjiet, problema li l-Maltin u l-Awċin qed isibu f'diversi bajjiet f'lokalitajiet differenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-ġuri ta' Jorgen Fenech li għaddej bħalissa. Spjega li l-Partit Nazzjonalista qiegħed kwiet għax ma jridx li b'xi mod bil-kummenti tiegħu jippreġudika dan il-ġuri. Tkellem ukoll dwar iż-żjarat li jagħmel fl-aħħar jiem f'lokalitajiet differenti fejn ra kif itkabbir fil-popolazzjoni ħalla impatt fuq ir-residenti. Wieħed li se jkompli jżur diversi lokalitajiet fil-jiem li ġejjin. Jiena rrid nara Fred li t-turisti it-turiżmu iservi lir-resident, iservi l-Maltin u l-Awċin. Mhux il-Maltin u l-Awċin iservu lit-turiżmu u jbatu għar-riżultat taż-żieda fit-turiżmu li tkollna f'pajjiżna. Qal li l-Gvern fir-rigward tal-liġi tal-ugwaljanza kompla jsabbat saqajh u kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ħareġ mill-Parlament. Tlaqna l-barra minħabba illi l-Gvern għażel li jinjora l-għajda tas-26 NGO. Għażel li jinjora totalment l-oppożizzjoni meta kien konxju li għandek bżonn it-2/3 tal-Parlament u għalhekk aħna tlaqna l-barra. Meta kienet iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Angelo Mikallef u Fredrika Aquilina tenna lill-Partit Nazzjonalista jaqbel fuq il-prinċipju ta' din il-liġi.